Il-laboratorju tal-paċi jilqa' fih immigranti li la jingħataw l-istatus ta' refuġjati u lanqas ta' għajnuna umanitarja. Kien għalhekk li l-Papa insista li jżur dan il-post matul iż-żjara ta' jumejn f'pajjiżna. Hekk spjega Padri Dionisio Mintoff matul intervista ma' Net News quddiem l-inkwatru tal-Madonna tal-Mistrieħ li l-kap tal-Knisja Kattolika irregala lill-laboratorju. Fl-intervista li tagħna fil-kappella, Patri Dionisio spjega li l-Laboratorju tal-Paċi issawwar wara li l-Papa Ġwanni 23 kien talab lill-ordnijiet reliġjużi, partikolarment lill Franġiskani, biex jaħdmu fuq proġetti dwar l-edukazzjoni għal paċi. Bl-Ordni Franġiskan f'Malta ikun l-ewwel wieħed li ħareġ b'tali proġett. Ma' żmien il-Laboratorju tal-Paċi beda jipprovdi saqaf għall-immigranti li Patri Dionisio stess spjegahom bħala miċħudin jew stateless għax in-Nazzjonijiet Uniti tikklassifikhom daqs li kieku m'għandhom dritt joqogħdu mkien. Daw m'għaddewx United Nations biex jgħixu f'post x'imkien fid-dinja. Daw ma m'għandhomx l-ebda dritt joqogħdu imkien fid-dinja. Imkien, stateless, anke meta missija. Dejected, aħna dawn jieħdu. Il-laqa fil-Laboratorju tal-Paċi saret fuq insistenza tal-Papa Franġisku nnifsu. Xhur ilu kienu ħafna dawk li provaw jaqtawlu qalbu milli jagħmel din il-laqa mina l-raġuni u mina l-oħra. Iżda l-kap tal-Knisja Kattolika insista tant li qal li jekk ma ssirx din il-laqa kien lest iħassar iż-żjara kollha f'pajjiżna. Patri Dionisio spjegalna li għalkemm ġieli marru nies kbar oħrajn dawn iż-żjarat dejjem saru bil-kwiet. Iżda feraħ ħafna meta sar jaf li kien sejjer il-Papa għax qatt ma kien jistenna li se jkun Franġisku nnifsu li jitlob li żjara sseħħ. Saqsejnieh kif ħassewhom ir-residenti tal-Laboratorju tal-Paċi li raw lill-kap ta' knisja oħra fosthom u jitlob magħhom minkejja li ħafna minnhom mhumiex insara. Qal li huma laqgħuh bil-ferħ għax għalihom m'hemmx knisja oħra iżda jgħixu flimkien bħal familja waħda. Dwar ir-rigal li ngħata mill-Papa l-inkwatru tal-Madonna del Riposo, Padri Dionisio qal li ma stenna qatt li l-Papa kien se jagħtihom rigal. Meta ppreżentajulu qallu li dan kien minn qalbu għalihom. Fakru kif il-Madonna li tagħti s-serħan u li kulħadd ipoġġi f'ħoġora jew li jieħu il-ħalib tagħha. Xirad il-Madonna si baqgħet skantat, insomma, baqgħet skantat. U fraħt. Kollu anke bil-lejl biex kun taf nittaw lilha. Għandi xi ħaġa vera qarbja. Il-Papa ppreżenta wkoll kallotta iffirmata minnu stess u min-naħa l-oħra u ingħata tpinġija tar-rajjiet tajjeb mhux kif nafu aħna iżda tar-rajjiet tajjeb Afrikan fl-ambjent Afrikan u bil-mod kif jimxi ir-raj Afrikan. L-uniku element reliġjuż li kien hemm matul iċ-ċelebrazzjoni kienet statwa tal-Madonna li normalment tkun fuq l-altar tal-kappella tal-laboratorju. Għax għalkemm ixbija tal-insara, ir-residenti tal-laboratorju kollha drawa u kollha kuntenti biha għax jożżu l-fatt li jaraw li l-Patri Dionisio jitlob ir-rużarju qudiemha. Fuq kollox, staqsejna lil Patri Dionisio x'kien il-messaġġ li l-Papa Franġisku qallu f'widnejh meta kien ħireġ mill-Laboratorju tal-Paċi. Għalli kemm nixtieq nara ċentru Malta bħala ċentru tal-paċi bħala pont tal-paċi. Għax dik hija l-vokazzjoni ta' Malta. Dik hi x-xewqa tal-Papa Franġisku tenna Patri Dionisio li stqar kif il-Papa spiċċa bidmuh f'għajnejh għax lanqas rid joħroġ minn hemm tant li ra li jkellem lil kulħadd u jisma' l-istejjer li bdew jgħidulu.